L-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin jinsab diżappuntat bil-leġiżlazzjoni dwar il-protezzjoni tal-midja imresqa mill-Gvern. Fi stqarrija huma nnotaw b'dispjaċir li l-aktar rakkomandazzjonijiet importanti li għamel il-Kumitat tal-Esperti kienu injorati jew imdajfin b'mod qawwi fl-abbozz li ressaq il-Gvern. Fost dawn kien hemm ir-rikonoxximent kostituzzjonali tal-midja u l-ġurnaliżmu bħala reba' pilastru tad-demokrazija u l-liġijiet kontra l-isleb. F'komunikazzjoni lill Prim Ministru Robert Abela, l-IGM irrefera għal ittra li l-istess Abela bat lill kummissarju tad Drittijiet Umani u l-istqarrijiet li għamel il-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard, fejn saru diversi referenzi illi ma jreflettux dak li għamel il-Kumitat. Fi kliem sempliċi, l-IGM giddeb dak li istqarri il-Prim Ministru u ma nsistew li l-Kumitat li qabad il-Gvern stess ma kellux konsultazzjoni attiva ħlief għal opinjoni legali ta' espert. L-IGM qal ukoll li l-professjonisti fis-settur tal-midja jemmnu li l-proposti tal-Gvern ma joffrux l-aqwa protezzjoni possibbli lil ġurnalisti u jonqsu milli joħolqu l-ambjent neċessarju għal ħidma ġurnalistika aħjar. U għal din ir-raġuni l-IGM talab lill-Prim Ministru biex l-abbozzi jkunu irtirati mibdula f'white paper u formalment miftuħa l-konsultazzjoni mill-aktar wiesa b'timeline ċar u bekk il-konsultazzjoni twassal għal liġijiet aħjar. L-Istitut se jsejjaħ laqgħa oħra tal-Kunsill tal-IGM nhar il-Ħamis li ġej biex jiddeċiedi triq il quddiem u qed jistenna tweġiba mingħand il-Prim Ministru sa dakinhar.